Cause we Għandna bżonn lilek biex flimkien miegħek nagħmlu l-bidla li dal-pajjiż għandu bżonn. Nifhem li forsi l-kulur tiegħek sal-lum għadu aħmar, però jiena naf illi f'qalbek għandek il-kulur aħmar u abjad tal-bandira ta' Malta u naf li inti flimkien magħna trid Malta aħjar, trid reputazzjoni għall-pajjiż aħjar u trid futur aħjar għall-pajjiżek. Jien miegħek. Aħna miegħek għall-Malta, afdana u żgur li ma jiddispjaċikx. Dan kien il-messaġġ pożittiv li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta kien qed jindirizza attività taħt it-tinda f'Ħażebbuġ. Matul dan id-diskors Bernard Grech tkellem dwar id-delizzji u saħaq li għall-Partit Nazzjonalista kull delizzju huwa importanti fejn tkellem b'mod partikolari dwar il-kaċċa u l-insib. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista spjega kif il-kaċċaturi u n-nasaba m'għandhomx jibqgħu jiġu trattati ta' kriminali u għalhekk jekk jingħataw tal-fiduċja. Bernard Grech ser jaċċerta li ssir reviżjoni fl-istruttura tal-penalitajiet eżistenti. Gvern ġdid tal-Partit Nazzjonalista ser ineħħi l-anomalija li hemm fil-preżent fir-rigward taż-żamma ta' tajr balzmat, dan fil-waqt li l-proċess tal-ħlas tal-multi marbutin mal-kaċċa u l-insib ser jiġu simplifikati. Bernard Grech wiegħed li jekk jingħata l-fiduċja jkompli d-diskussjonijiet u negozjati mal-Unjoni Ewropea biex il-waqt li jassigura kompatibilità mal-liġijiet u d-direttivi Ewropej naraw li pajjiżna jikseb lura il-kaċċa fir-rebbiegħa. Aħna rridu li l-kaċċaturi n-nassaba ikomplu jgawdu id-delizzju tagħhom fil-waqt li jħarsu l-liġijiet kif irridu li jagħmel kulħadd. F'Ħażebbuġ Bernard Grech tkellem ukoll dwar it-tradizzjonijiet, l-arti u l-kultura fejn b'mod partikolari saħaq li wasal iż-żmien li nerġgħu nibdew niċċelebraw dawn is-setturi malajr kemm jista' jkun. Dan fil-waqt li kompla jispjega kif gvern ġdid tal-Partit Nazzjonalista se jtaf fil-biżijiet kbar fuq l-NGOs u l-aqdiet li jorganizzawhom. Il-wegħda kienet ċara, gvern Nazzjonalista jelimina l-burokrazija għal dawn l-aqdiet u organizzaturi. Intant qabel din l-attività Bernard Grech żar il-lokalitajiet tal-Iklin u San Juan fejn il-kap tal-Partit Nazzjonalista kompla jwassal il-messaġġ pożittiv u b'viżjoni li għandu l-Partit Nazzjonalista għal-futur ta' pajjiżna.